57 immigrant li ġew salvati f'operazzjoni ta' salvataġġ koordinata minn Malta se jiġu trasferiti fuq bastiment tal-Captain Morgan 13 mil nautiku l barra mill-kosta Maltija, filwaqt li l-Gvern Malti baqa' jinsisti li l-portijiet ta' Malta jinsabu magħluqa f'kuntest tad-deċiżjoni li kienet ittieħdet minħabba l-emerġenza tas-saħħa pubblika waqt il-pandemija. Fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba' ġie interċettat dingi bl-immigranti fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' pajjiżna. Fis-sfond li r-riżorsi kollha tal-Forzi Armati ta' Malta bħalissa jinsabu dedikati għall-emerġenza tas-saħħa pubblika, il-Forzi Armati qabdu l-lanċa tas-sajd Dar al-Salam wieħed biex toħroġ u salva l-immigranti taħt il-koordinazzjoni tal-Forzi Maltin. Is-57 immigrant talaw abbord il-lanċa fil-jum tal-erba' u mistennija jiġu trasferiti fuq il-Captain Morgan. Il-kaptan tal-Captain Morgan għad irid jiddeċiedi eżatt meta jseħħ dan it-trasferiment minħabba l-mewġ u l-Gvern Malti se jassigura li dawn l-immigranti ikollhom l-ikel, ix-xorb u ħtiġijiet oħra abbord il-bastiment. Kelliem għall-Gvern saħaq il-pożizzjoni ta' Malta tibqa' ċara. Il-portijiet tagħna huma mogħluqin, issa trid tkun l-Unjoni Ewropea li turi solidarjetà u terfa' responsabilità ta' dawn l-immigranti. L-istess kelliem għall-Gvern qal li mill-jum tal-erba' waqt li kienet jikkoordina l-operazzjoni ta' salvataġġ, il-Gvern Malti beda kuntatti uffiċjali mal-Kummissjoni Ewropea u l-Istati membri kollha biex dawn l-immigranti ikunu relokati b'mod permanenti. L-Unjoni Ewropea għandha kriżi enormi qudiema bit-traffikar tal-bnedmin u pajjiżna waħdu m'għadux fil-qagħda li jagħmel iktar, temm jgħid il-kelliem għall-Gvern.